Fil-marġini tal-laqgħa tal-Komunità Politika Ewropea li saret il-ġimgħa f'Tirana l-Albanija, il-Prim Ministru Malti Robert Abela kellu għadd ta' laqgħat bilaterali. Fost oħrajn il-Prim Ministru Malti kellu laqgħa bilaterali mal-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni u l-President tal-Kosovo Vjosa Osmani Sandriu. F'dawn il-laqgħat ġew diskussi temi ċċentrati madwar it-tisjieħ ta' relazzjonijiet bilaterali bejn żewġ pajjiżi u l-kooperazzjoni reġjonali. F'dan is-summit fl-Albanija, il-Prim Ministru Robert Abela ipparteċipa wkoll f'laqgħa oħra flimkien mal-mexxija ta' Spanja, l-Irlanda, in-Norveġja, il-Lussemburgu, l-Iżlanda u Slovenja fejn ġiet diskussa s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani. Fit-tmiem din il-laqgħa, Malta flimkien ma' dawn il-pajjiżi Ewropej iffirmat dikjarazzjoni konġunta b'sejħa sabiex il-partijiet kollha involuti jimpenjaw ruhom favur wafqien mill-ġlied u twassil tal-għajnuna umanitarja fil-medda ta' Gaza. Dwar din id-dikjarazzjoni ikkummenta il-Prim Ministru Robert Abela. Firmajna dikjarazzjoni illi tisħaq fuq l-importanza li l-għajnuna umanitarja terġa' tibqa' titħalla tgħaddi ġewwa Gaza. Ġifieri din hija dikjarazzjoni li tisħaq prinċipalment fuq dak il-punt, hemm numru ta' punti oħrajn imma prinċipalment tiffoka fuq din l-importanza li ma jistax ikollok sitwazzjoni fejn għandek mijiet eluf ta' persuni li qed ibatu l-ġuħ, li qed ibatu l-għaċċ, li huma neqsin mill-iktar kundizzjonijiet bażiċi sanitarji li hemm dbatijiet kbar li diffiċli tiddeskrivihom.